Inbih tferfir tad-demb u qbiż. Hekk konna milquwa meta dħalna fis-Santwarju tal-Annimali Abbandunati li jinsab f'Birżebbuġa. Is-Santwarju jilqa' fih klieb li jkunu tħallew abbandunati, iżda jerġgħu jsibu l-imħabba mingħand għad ta' volontiera li l-ħin liberu tagħhom jaqtaw jieħdu ħsieb dawn il-klieb. Minkejja li l-klieb ikunu għaddew minn trauma, xorta waħda tisboq l-imħabba f'għajnejhom. Rosalind Aġus li tmexxi s-Santwarju qalet il-popolazzjoni dejjem tkun bejn wieħed u ieħor ta' 80 kelb. Dan għaliex meta kelb isib familja li tadottah, minfloku jidħlu klieb oħra li jkunu tħallew għarrieħhom fit-triq. Xi ħaġa li għandhom komuni dawn il-klieb kollha huwa li għaddew mill-abbandun. Xi darba dawn il-klieb kollha kellhom familja li suppost kienet tħobbhom, però din il-familja iddeċidiet li tarmihom issa jew direttament fit-toroq jew ġabithom hawnhekk jew inkella anki ġew b'metodu ieħor ikkonfiskati, ġifieri kienu din f'post ħażin ġew irrappurtati li żommuhom ħażin u jiġu hawnhekk. Riċenti is-Santwarju laqa' fih 6 klieb mit-23 li ġew ikkonfiskati kmieni dan ix-xahar minn dar fil-Ħamrun. Aġus spjegatilna kif waħda mill-klieb waqt li kienet qed twellet indunaw li kellha mart fl-intern u li kellhom jeħduha l-operazzjoni immedjatament. Il-5 klieb l-oħra kellhom infezzjonijiet fil-ġilda. Id-tbatija li għaddu minna hija enormi l-annimali u trid tkun ġewwa santwarju, tkun ġewwa volontira biex tara x'kapaċi għadna nagħmlu fuq l-annimali x'abbuż u x'moħqrija tagħhom. Aġus sostniet li daqskemm ikollhom stejjer tal-biki, ikollhom stejjer ta' ferħ. Il-proċess għall-adozzjoni ta' kelb huwa wieħed faċli, iżda kull min se jaddotta għandu jkun tassew ippreparat għal dak li se jkun dieħel għalih. Aħna dejjem nippruvaw nadattaw il-kelb tajjeb ma' dik il-familja, però min-naħa tal-familja trid tkun ċerta għal x'se tidħol. Ġejja tidħol kelb jista' jgħixlek anki 14-15-il sena. Ġifieri jekk m'intix preparata għax-xogħol li ħajtik il-kelb, tidħolx għalih. Min-naħa l-oħra kelb kapaċi jtik imħabba kbira. Bħalissa dan is-Santwarju għaddej b'kampanja ta' neutering biex persuni li ma jaffordjawx isewwu u jagħmlu ċippa lill-klieb tagħhom jistgħu jikkuntattjaw lis-Santwarju biex jibatulhom voucher id-dar li jissarraf f'dawn is-servizzi. It-tiswija tal-klieb mhux biss naqqas il-possibilità ta' abbandun imma wkoll tajba għal saħħet l-annimal. Iżda fuq kollox, Rosalind kellha dan il-messaġġ segwaċi kollha tagħna. Jekk tħobbhom l-annimali, tabbandunahomx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.